Fl-aħħar jiem Net News iltaqa' mal-kantant Bradley De Bono, kantant Malti li kellu esperjenza verament pożittiva fl-Italja u li waslitu biex fil-bidu tas-sena d-dieħla jkanta fl-Arena di Verona f'kunċert tal-karità. F'Ottubru li għadna kif irrappreżentajt Malta ġewwa Verona, fejn bażikament intażilt minn fost 92 semifinalist intażilt mal-aqwa 10 ġewwa l-kategorija tiegħi. Fejn ma dawn l-10 mbagħad eventwalment intażilt biex inkanta ġewwa kunċert li se jsir ġewwa l-Arena di Verona u konċert li jsir għall-karità. U f'dan il-konċert fis-snin li għaddew kantaw kantanti kbar fosthom Laura Pausini. Fis-sajf li għadda grupp ta' Maltin li għamlu parti minn The Voice Lab kisbu għadd ta' suċċessi f'Musicland, kunċert li jittella fil-Maċedonja ta' fuq u fosthom kien hemm Bradley De Bono u Rodien Spiteri li kisbu l-ewwel post fil-kategoriji rispettivi tagħhom. Kienet esperjenza vera tal-ġen li anke kantajna mal-Orkestra Nazzjonali ta' Bitola fejn kienet esperjenza tal-ġen li tkanta ma' orkestra bravissima u ovvjament tkun fuq l-istess stage ma' mużiċisti bravi. Bradley De Bono spjeganna kif wara s-suċċessi li kellu f'dawn il-kunċerti se jkun ukoll qed jipparteċipa f'musical f'Londra. Hija esperjenza oħra ġdida lija fejn għal darba ser intażilt biex nauditionja għal musical importanti ħafna ġewwa Londra. Hija esperjenza ġdida kif għadd, esperjenza sabiħa u ovvjament looking forward biex naħdmu għaliha. Bradley De Bono ma naqas milli jitkellem fuq kemm hu kburi li qed jirrappreżenta mhux biss lilu nnifsu iżda anke lil Malta kull fejn imur. L-isem ta' pajjiżna jissemma fost dawk il-pajjiżi kbar huwa xi ħaġa sabiħa għaliex ovvjament għandna biex nkunu kbarin ġewwa pajjiżna għaliex hawn ħafna artisti, mużiċisti li huma bravissimi. James Aronellu, Net News.